Filwaqt li l-laqgħa kienet waħda skedata biex il-Kamra tal-Kummerċ tippreżenta uffiċjalment id-dokument tagħha viżjoni ekonomika lill-Prim Ministru Robert Abela, il-biġġja ta' COVID-19 f'pajjiżna ddominat l-introduzzjoni ta' din il-laqgħa. Kien hawnhekk li Robert Abela tax xifhem li l-employers u n-negozji se jkollhom jerfgħu il-peace u qal li filwaqt li l-Kamra tal-Kummerċ tkun responsabbli ħafna u wissa biex l-industrija ma tikkapitalizzax minn din is-sitwazzjoni. L-industrija, il-diversi setturi kummerċjali ta' pajjiżna għandhom ikunu responsabbli li ma jeħdux minn din l-okkażjoni opportunità li jikkapitalizzaw. Kompla li ma jistax ikun li minħarab ekonomikament għal dawn l-aħħar 5 snin f'ġimgħa jew ġimagħtejn sar fallut. Robert Abela qal li l-Gvern u l-employer għandhom jerfgħu biċċa mill-peace filwaqt li l-ħaddiem jekk se jerfa' se tkun biċċa żgħira. Min ħaddem l-inqas u jekk għandu jiġi merfuq fil-verità mill-impjegat. Fil-impjegat partikolarment meta nitkellmu fuq il-faxxa żgħira tal-impjegat li aktar persuni illi jiġu milquta negattivament. Min-naħa tiegħu il-President tal-Kamra tal-Kummerċ il-Perit David Xwiereb qal li f'dan iż-żmien ta' inċertezza kkawżata mill-miġġija tal-virus, il-viżjoni ekonomika għandha rilevanza aktar minn qatt qabel.